Ġlieda li seħet fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet f'Paċeville waslet għall-arrest ta' barranin. Fl-argument tal-ħadd li għadda fi stabbiliment tad-divertiment, Albaniż ta' 32 sena allega li kien aggredit u rrapport tal-każ il-Pulizija. Dan wassal biex l-erba' kienu arrestati żewġ Serbi ta' 39 u 31 sena rispettivament. Tfittxijiet li saru fuq il-persuna tas-Serbi waslet għas-sejba ta' droga suspettata ħaxixa tal-kannabis u kokaina kif ukoll pont tal-ħadid. F'aktar investigazzjonijiet il-Pulizija ġiet informata fejn kienu qed joqogħdu l-persuni involuti u għalhekk Pulizija mid-Distrett ta' San Ġiljan il-ħamis marru qrib l-appartament fejn kienu joqogħdu żewġ Serbi fi triq Santa Venera fl-Imsida. Hemm huma arrestaw lir-raġel ta' 42 sena mill-Maċedonja li kien sejjer f'din ir-residenza. Tfittxija fuq il-persuna tiegħu waslet għas-sejba ta' droga suspettata ħaxixa tal-kannabis, raża tal-kannabis, kokaina u droga sintetika. Aktar droga nstabet ukoll fil-kamra fl-appartament fejn kien joqgħod it-tielet barrani arrestat. Dan il-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Odri D'Amicoli li qed tmexxi inkjesta assistita minn diversi esperti. Aktar investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin, bl-irġiel mistennija jitresqu qorti fl-jiem li ġejjin.